Għaliex tagħżel li toħroġ b'mod indipendenti flok ma' partit? Mela, għax ovvjament l-iktar li nixtieq huwa li noħloq għaqda fil-melliħa u fil-manikata, allura dik nista' nagħmilha biss bħala indipendenti, u għax nixtieq nagħmel verament differenza ġenwina, b'mod ġenwin, b'mod awtentiku, dak naħseb dak ir-raġunijiet ta'. Pratikament id-destin ġabni f'di sitwazzjoni kont ma' partit politiku, però l-affarijiet ġabuni hawnhekk, allura ma kellix tri oħra ħlif nikkontesta indipendenti. Jiena nemmen li l-Kunsilli Lokali tagħna tant huma żgħar illi ma hemmx lokal politika partiġana fihom. Il-Kunsilli Lokali għandhom ipoġġu bħala l-ewwel priorità tagħhom ir-residenti. U allura irridu jaħdmu ma' kull gvern, mal-entitajiet governattivi kollha, kif ukoll iresqu l-qudiem leħen ir-residenti f'dak li huwa l-isfidi li jkunu qed jaffaċċjaw, irrispettivament mill-partit politiku li jkun hemm fil-gvern. Finanzjarjament, issiba diffiċli bħala kandidat indipendenti biex tkun tista' tagħmel kampanja tajba? M'għandix il-mezzi tal-partit, il-partit qassamlek, pereżempju fil-lokalità, f'kunsill lokali qassamlek u ma jkollokx għalfejn tqassam inti. Jien użajt ir-riżorsi li għandi jiena minn tiegħi jiġifieri, I mean dak nista' nofri, ma naħseb il-messaġġ ovvjament wasal. Fimni, iva, fis-sens li inti taħseb għal-riżorsi finanzjarji kollha tiegħek. Jiena li din hija l-ewwel elezzjoni li ħan ikkontesta u apparti il-finanzjament nirringrazzja minn qalbi lill-familjari u l-ħbieb u insomma u dawk li qed jagħmlu fil-messaġġ tiegħi għaliex l-għajnuna u l-appoġġ tagħhom huwa imprezzabbli u meta jkunu qed jitkellmu man-nies u jkomplu jwasslu l-messaġġ tiegħi dak huwa importanti ħafna. Le, aħna ma no problem, eżif. Le, il-problema tkun hemm imma fil-verità l-ispejjeż ġew mejjuna ħafna għax in-nies ġew volontarjament jgħinu senza interessi għax il-kawżi hija ġenwina, l-kawżi hija ġusta u allura kienu tal-ġen b'appoġġ b'servizzi differenti min jagħmel il-posters, min iqassam, min jagħmel xogħol digital, min jgħinni biex nikteb il-manifest, ħabiba tiegħi l-bieraħ battilha biex tagħmel li proofreading f'nofs il-lejl, skużani, grazzi. Imma hekk, minn ħbieb għal ħbieb, familja għal familja. In-nies peress li mhux ma' partit, kif joħduk? Mhux ħażin, anzi qed napprezza ħafna li qed jilqgħuni ħafna, qed ikunu interessati fil-messaġġ li qed inwassal u naħseb illi aktar u aktar nies qegħdin jifhmu u jaqblu mal-messaġġ li qed inwassal illi m'hemmx lokal politika partiġjana fil-Kunsill Lokali, insomma xirridu naħdmu flimkien biex inresqu l-qudiem l-interess tal-ħajja tal-residenti. Sorpriż tajjeb ħafna u l-isbaħ ħaġa kienet li n-nies kollha, inkluż anka dawk involuti f'partiti, jemnu li l-Kunsill Lokali m'għandhomx ikunu taħt il-partiti. Allura, bomba. Sentiment, naħseb jafu kulħadd li m'għadhomx kif taqbad tajt. Tħossu li l-partiti l-kbar mhumiex qegħdin kif taqbad tajt, incongruence magħhom. Allura, ovvjament, jiena ma ġġilet maħat fil-verità, jiena għamil dak li ħassejt li kelli nagħmel, min iġġilet miegħi għax ma femx x'ġara u ma ġarax probabbilment. Allura, il-maġġoranza tan-nies jifirħu bija taż-żewġ partiti fil-verità. Fil-futur, taħseb li l-partiti naqsu l-involviment tagħhom fl-elezzjoni tal-kunsilli? Nemmen li iwa u nemmen ukoll il-partiti stess ħa jirreġeneraw ruħhom minħabba l-involviment tal-indipendenti. Naħseb hija xewqa ta' ħafna nies. Il-kunsilli lokali huma l-iktar entità biex insejħilha hekk li għandhom il-pols tal-poplu u jmissu man-nies. Allura wieħed irid jifhem li jkun hemm ħafna nies tajbin li ma jkunx jiċċabsu ma' partit u sfortunatament ħafna drabi titċabpas ma' partit biex ikollok iċ-ċans li titla' u naħseb dik hija sfortuna kbira. Kieku il-kunsilli lokali ma daħħalniex partiti fihom naħseb konna nagħmlu ġid kbir. U jalla fil-futur ġifieri ineħħu l-involviment tagħhom. Naħseb nimxu ħafna l-qudiem fil-kunsilli għax ikun hemm vuċi libera. Ġifinti tajt li tħoss u naħseb in-nies dak li jridu, mhux ikollok kunsilliera li ma jgħidux ċerti affarijiet għax imorru kontra partit jew kontra l-gvern. Qed tifhem, ġifieri tkun ħafna ħjar kieku jkunu mod indipendenti. Hekk naħseb jiena, naħseb li maż-żmien il-partiti politiċi naħseb ikollhom inqas intil fil-Kunsill Lokali
U naħseb dak huwa parti mill-messaġġ li nixtieq inwassal, ġifieri li kieku kelli nitla fil-Kunsill Lokali u nkun parti minnu f'dan il-5 snin li ġejjin, naħseb ħajkolli responsabilità kbira li naħdem ħafna u nġib riżultati tajbin biex aktar nies 5 snin oħra jitħajru jagħmlu dan il-pass. Għaliex għandu wieħed jivvota lil kandidati indipendenti? Number one, ikunu liberi li jgħidu dak li jħossu. Tajjeb, u naħseb dik hija il-ħaġa primarja. M'għandek il-ħadd jgħidlek isma' dik tajdix għax tagħmel in-naħsara u dik tajdix għax xi ħaġa oħra. Qed tifhem, jiġifieri b'mod indipendenti inti għandek vuċi libera u tgħid dak li tħoss. Ma jżommok xejn. Ġifieri jiena llum bħala indipendenti nista' ngħid dak li rrid u ħadd ma jżommni milli nitkellem u naħseb in-nies japprezzawha. Sajt inkun iktar liberu. Taf kif? U naħseb il-libertà fil-politika hija importanti. U iktar ma tiċċentralizzaġu l-partit il-kbar, inqas għandek dik il-libertà li tajt u twassal il-messaġġ li trid. Naħseb dik kollha. Għaliex l-interess tagħna huwa il-resident, il-lokalità u dak huwa ġenwinament dak li nixtiequ naħdmu għalih. Faċli, sorry dejjaqtkom, sorry għażiskom bl-istess slogan imma ħarġu nirrepetiħu. Ma' kulħadd, għax aħna naħdmu ma' kulħadd, għal kulħadd u l-lokalità l-ewwel, int l-ewwel.